Il-Prim Ministru Roberta Bela ma jafx jew qed jaħrab milli wieġeb dwar meta il-Gvern se jippreżenta pjan għat-trasport tal-massa f'pajjiżna. Dan wara li suppost ilu mill-2022 jaħdem fuq dan il-proġett li kien weda elettorali. Meta kien affaċċjat mistoqsijiet li sarulu mill-ġurnalisti matul il-jum tal-ħamis wara l-laqgħa tal-Kabinett, Roberta Bela lanqas biss rid jgħid kemm ħarsu lill-Arup sissa bl-istudji li saru. L-Arup huma l-konsulenti barranin li kien qabba ta' Bela qabel l-elezzjoni u li jissa qed jaħdmu mill-ġdid fuq pjan rivedut għat-trasport tal-massa biex il-Gvern jipprova jsib tarf tal-kriżi tat-traffiku li ħakmet lil pajjiżna. When can you give us a time frame when this plan is going to be presented to the public, and also how much money has the government paid Arup so far to come to this stage? L-ammont totali li ġiet imħallsa Arup naturalment inkun irrid nivverifikaħ, però aħna rridu narawha. Li nista' ngħid huwa li approvajna l-istadju li jmiss tal-istudju u allokajna il-fondi li huma meħtieġa, ġifieri huwa ammont li huwa sostanzjali. Roberta Bela qal ukoll li preżentament għadhom għaddejjin l-istudji biex jaraw jekk dan il-proġett huwiex vijabbli għal pajjiżna, meta fil-verità 3 snin ilu kien diġà webbel lin-nies li kapaċi ssir sistema ta' metro fejn saħansitra kien hemm anke tinda fid-daħla tal-Belt Valletta li kważi kienet tidher li qisha stop tal-metro. Sodisfatt ħafna kellna preżentazzjonijiet interessanti ħafna u hija xi ħaġa li qegħdin naħdmu qatt dwarha. You don't have a date exactly. Għaliex approvajna li jagħmlu dawn l-istudji u naturalment irridu jsiru studji li huma dettaljati ħafna. Wieħed irid ifakkar li sa ftit tal-ġimgħat ilu l-Ministru Clyde Caruana esprima xettiċiżmu dwar il-proġett ta' trasport tal-massa, tant li anke fil-budget kienet għaddit tiegħu hekk kif il-proġett ta' trasport tal-massa ma semma mkien. Intant fl-aħħar ġimgħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg irrimarka fuq l-importanza li jsir l-istudju meħtieġ bilan li dan il-proġett isir realtà, tant li anke saħaq li hu lest li jiffirma Memorandum of Understanding biex meta jinbidel il-Gvern kollox jibqa' dej kif pjanat biqbil nazzjonali sabiex ma jkunx hemm dewmien esaġerat. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jitkellem fuq il-ħtieġa ta' sistema moderna iżda l-istrateġija tal-Gvern dejjem kienet biss ibbażata fuq il-pjan li wessa t-toroq, pjan li sfaxxa kompletament għaliex mhux jagħti riżultati.